Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza, illum programm ftit differenti minn tas-soltu għaliex se niddiskuti l-imħabba bejn l-aħwa. L-imħabba bejn l-aħwa meta għandi hawnhekk fl-istudju persuni li vera nammira d-dedikazzjoni ta' mħabba lejn xulxin. Għandi lil Martina Colombo Cassar u oħta Gail, il-Gail nafuha timmodella, il-Geraldine Ellul Magri li hija wkoll modella, u lil Marija Sammut. Għaliex qegħdin hawnhekk? Martina hija oħt Gail u iħobbu ħafna lil xulxin. Martina tissapportja ħafna lil Gail u naf kemm Gail tħobb il-Martina. Geraldine huwa Rupert li jinsab fid-dar tal-Providenza u Marija wkoll huwa qiegħed fid-dar tal-Providenza u jismu Jason. Issa nitkellmu naqra dwarhom ukoll l-imħabba tagħkom lejħudkom hija vera ammirevoli. Ħanibda b'Martina u Gail. Jiena sirt nafkom ftit ta' snin ilu u naf kemm hemm din l-imħabba bejn Martina u Gail. Martina tqis il-Gail bħala l-mimmi tajnejha u fil-fatt waqt li qed titkellem Martina nixtieq li d-direttur jgħaddi filmat li kienet ippostjat fuq is-social media minn għalija meta Gail qalqet snina. Maja, xi tfisser l-ewwel kemm hemm bejnietkom u xi tfisser għalik Gail? Mela, bejni u bejn Gail hemm 7 years. Kollox Gail, hu. Għaliex imma kollu. Hekk, is-sens isni tipo id-dinja tiegħi tevolvi naqra ħafna mill-ħin magħha hekk Għastaf kif għabat nid-diskrivi, ġifiri. Jena sirt nafkom minħabba li Gail timmodella u tagħmel ħafna attivitajiet. Issa, però li niftakar huwa li l-imħabba leha mhux biss hija biss fraternali, qisha t-tifla tiegħek ukoll. U li kont ammirajt fuqek meta għatli li kieku tiżżewweġ inti min tiżżewweġ irid jaċċetta l-Gail tiġi fil-familja. U l-boyfriend tiegħi ġifieri. Għal-ħars ma jkun ieħor, naħseb ta' kemm għax jieħu ħafna paċenzja, ġifieri dik kienet il-number 1 priority tiegħi li jekk ħad tieħu lili għandek il-plażmanni. Mija ġifieri. Issa ovvjament hemm l-appoġġ tal-ġenituri tagħkom, imma naf kemm tissapportja Martina int il-familja, fil-fatt kont qed li l-aħħar darba li kellimtek stenna xirt imur ma' Martina għal dik l-attività, Gail tuħu sem fil-karnival, tuħu sem fis-sfin, fil-modellar. Gail hija tifla ammirevoli għax tidħol għal ħafra u tidqala u brava. Imma inti dejjem tissapportja. Eżatt, jiena fis-sens anka kif ħanqbad hekk, kif nispjegaha li nippuxxiħa wkoll jien, isma' hija idħol tipo hekk. Għax naraħħa wkoll għax tħobb dawn l-affarijiet ukoll, fis-sens hekk ħanqbad ċertu tgburija ma meta tara fuq il-palk. Eżatt, jiena anka tagħmel xi ħaġa, nieħu gost isni għamilta jiena. Għax jien ma nagħmilx l-affarijiet li tagħmeli, fihim? Għax nimmaġina nagħmel l-affarijiet li tagħmeli. Imma ngħid hekk nieħu gost ikun hemm il-mami tgħidli narak titħaq isek qed tieħu pjaċir għalija anke jkollha tiġi xi opportunità. Ejja Gail, ejja spex ta' dik jiena nieħu gost naraħħa tagħmel l-affarijiet li tħobb għalhekk nissapportjahha. Gail, xi tfisser għalik Martina? Aħti kemm tħobba l-oħtok? Għabba tiftu? Ftit. Thank you. Ħafna U timmodella inti wkoll u kemm tgħinek. Xaġa sabiħa u ġvera. U tħobb il-karnival? U kemm inti brava, taf timmodella. U naf ukoll inti taħdem u anka tistudja wkoll. Tistudja. Jina l-emkast? L-emkast. Proset. Jina ma taħdem ukoll. Brava. U xarek per eżempju, inti tagħmlu jew tmur tagħmlu għand xi ħadd? Minna, sari. Inna make-up, sew.
Tagħmel il-make-up ukoll inti. Iva. Il-laħwa. U l-idejat biex tilbes tgħinek oħtok u l-mama jew Le, baħni nabi, baħni. kollox waħdek. Kombinazzjoni issa din qegħdin għax ħadd tidħol competition u għattilej jgħidli x'ħadd għażel jiet iddeċiedi ġifieri. U taf tilbes però, taf tilbes talmet timmodella x'jiena rajta milux ħafna fis-sajf li għadda u vera ċabċabtlek, taf kemm ċabċabtlek għax vera brava, brava ħafna. Thank you. Proset tassew. Geraldine, jiena ili nafek ukoll matul iż-żmien, anke b'kuxjenza, inti wkoll modella, però l-istorja ta' Hook Rupert ili insegwiha meta tella ritratti. Sfortunatament dawn din l-aħħar sena batejt mhux ħażin għax tlift ukoll il-papa ukoll u f'snin qabel mhux wisq tlift il-mama. Naf li bħalissa tbaqt Geraldine u naf li mhux faċli ġej tal-programm, però jiena irrid nammirak u nonorak għall mħabba li għandek lej Rupert li nsellmulu, jekk qed jara l-programm insellimlek minn qalbi Rupert. Xi tgħidli fuq Rupert? Mela Rupert 5 snin ikbar minni. Mitwelit wieled b'cerebral palsy. Allura qiegħed wheelchair issa. Rupert bil-limitazzjonijiet kollha tiegħu jikkomunika kemm jista', miegħi jikkomunika, nifhmu. Għan-nies ma' min jitkellem speċi jkun ftit diffiċli sakemm tibda tifhmu fil-bidu. Imma jekk toqgħod attent jien ngħidu pereżempju nħares lejn ħalqu biex nkun iktar nista' nifhmu. U għad naraw ritratt tara xi ġimil ta' ritratt hemmhekk ma nafx huma dawk it-tfal tiegħek. It-tfal u t-sija tiegħi. T-sija tiegħek. U kemm ikun ferħan meta fir-ritratti evidenti li meta jkun u simpatiku wkoll. Simpatiku, ħafna minn xi insir nafu fil-faċċi darba. Tara dik l-imħabba u anke meta irbaħt fil-modellar rajt ritratt veru sabiħ kemm ara x'intom ħelwin hawnhekk. Veru tidher li tħobbu lil xulxin. Intom biss qegħdin aħwa. Jiena hu, iva, jiena hu. Issa kemm ilu d-dar tal-Providenza. Kemm ilu d-dar tal-Providenza, Rupert? Wara li mietet il-mama, il-papa kellu accident bil-karozza u bil-fors ma stajx nagħmel mod ieħor. Ma x'għamel żmien l-isptar il-papa. U kellu jidħol hemmhekk. Kemm ilu d-dar tal-Providenza? Isu sena u nofs. Milux ħafna. Isu sena u nofs. Naf li bħalissa tbati biex tkellimni, għax inti batejt ħafna niftakrek tinkwieta għalih u ma rridx tħallih, imma ma stajx tagħmel mod ieħor għax għandek 3 tfal xtieħu ħsieb. U naf li anke issa qed temozzjona ruħek. Tispjegali ftit bit-tbatija li għaddejja minnha? Meta jkollok ħutek hekk, dejjem ikun hemm dik ir-responsabilità. Issa, il-ġenituri jifhmu mod, x'il-ġenituri huma ġenituri bħalma jien naħseb fuq uliedi trid tipproteġihom. Ommi u missieri kienu iż-żmien kien differenti minn dan iż-żmien tal-lum, Marija. Allura kienu jaħsbuha b'mod differenti. Jiena l-ħija narah bħala ħija. Bniedem li kapaċi li ċertu deċiżjonijiet kapaċi joħodhom, li jista' jkun responsabbli ta' xi affarijiet. Id-batija meta ġieni qes missieri minn mindu żgħira min jafni, dejjem kont ngħidilhom il-biża' tiegħi meta imutu l-ġenituri u meta mietet il-mama jisni mal-papa. Kont ngħid Alla ħares. Il-papa ġieni qes f'temp ta' ftit sigħat f'daqqa waħda. U melux. Xahar u nofs. U ħassejt id-dinja ma nafx. Ma inspjegabbli kien il-feeling, inspjegabbli kif ħanamel għax hekk bdejt ngħid biss, kif ħanamel, kif se nagħmel. Nirringrazzja l-Alla nimxi pass pass, Marja bħalma dejjem ngħidlek, dejjem irid ikolli xi ħaġa, looking forward, nippjana u pass pass għax veru mhux faċli. Imma bil-mod il-mod għax ċertu affarijiet hija ma kienx għadu lest li jagħmilhom. Imma pereżempju iffaċilitat li ħafna ir-relazzjoni tagħna u l-serħan tal-moħħ li hija id-dar tal-Providenza u naf li jieħdu ħsiebu. Għallimtu juża l-mobile, juża Messenger u nċemplu. Kont qed tgħidli li kemm qed jitgħallem juża l-Messenger u jista' jkellmek.
nużaħ bil-mod anke fil-ħodu, ngħidlu pereżempju stat nipprova nagħmlu juża l-voice biex għall-inqas fil-ħodu peress li jiena għalli ma nkunx nista' noqgħod nirrispondi mal-inqas jekk jibgħat li messaġġ ngħid wassal jew jibgħat li thumbs up ngħid OK biżejjed tajjeb ma nkunx nista' nwieġeb jew nirrispondi jew inkellmu lura. Ifhem noħorġu, bdejt nidra nuża naqal karozza tal-papa għax bil-lifter u hekk jgħinuni tfal ukoll li minna u Marija nirringrazzjahom għax l-għajnuna tagħhom hija kbira, jagħmlu sakrifiċċju wkoll. Trid taġġusta ruħek għall-affarijiet, però il-biża' li jiena waħdi u rrid nieħu ħsieb inti titkun id-deċiżjonijiet. Pereżempju ħafna drabi jgħidli ma nagħmilha, ngħidlu tixtieq. Imma naf li it all depends on me wkoll li qed tifhem. Ma jien nipprova nagħmillu kuraġġ biex joħroġ, biex jitkellem, biex jgħid l-emozzjonijiet tiegħu. Infatti nara, nipprova ndur ma' kull aspett. Nirringrazzja ħafna lin-nies li hemm madwaru li qed jgħinuh Marijax. Fid-dar tal-Providenza, eżatt. Tal-Providenza, imur l-imtarfa, Day Center ukoll jgħinuh ukoll minn hemm. Meetings tiegħu nipprova insegwi. Barra li inti għallima, barra li inti jom għandek tlet tfal, għandek ħafna impenji wkoll biex kemm jista' jkun timla dak il-vojt li ħallew il-mama u papa. U kien ilu 50 sena mal-papa kienu ħbib kbar. Meta ġejna għal-fatt anke biex ngħidlu Marija. X'taqbad tajt? U kif irnexxielek? Meta miet il-papa miet fil-ħodu, fl-4 ta' fil-ħodu. U kważi sal-11, fil-11 mort ngħid lilu mett il-ħadd. Ħlief żewġ persuni qrib tiegħi għax ma stajtx li tildikja xi naqra informazzjoni u peress li jsegwi Facebook u hekk. Ma stajtx li jgħidu xi ħadd. Responsabilta kellek. U mhux jiena. Enuni ftit tal-Providenza ma mux ftit enuni, ifemni, ma tifem, you need tiddilja maħħa, tittara, inti tkun għaddeja, itfejjaq li l-ek nifsek aħseb għara, jaqa dak kollu fuqek u t-tipprova li naf li għalih. Il-papa kien per eżempju jimur ħdejh darbtej f'ġimgħa għadu jġibu d-dar fil-weekend. Jiena għal-kem jifhem li jiena biżi ħafna. Imma fejn nista' issa nipprova nsib naqra rutina. Eżatt, u inti wkoll mhix faċli. Bħal Rupert tlift il-missierek ukoll. Ġifieri għadek għaddejjem minn perjodu ta' telfa kbira li mhux faċli. Nifhmek ħafna jiena. Marija qed tifhmek ħafna. Għax Marija wkoll għandha huwa Jason ħelu ħafna kif rajt ir-ritratt. Sirt nafu meta sart il-maratona tad-dar tal-Providenza u rajt il-klipp u vera ekkat kemmu ħelu. U intom l-aħwa, intom qegħdin, kollox jerbaħwa kif sew. Tħobbu ħafna l-Jason, forsi r-reġi jattella li ftit ritratti wkoll, għajd li ftit fuq Jason. Mela, l-istess Jason twilet tip ta' diżabilità wkoll, ma kien jimxi xejn, meta kien ġifieri meta kienet jikber ma kienx qed jimxi. Ma' żmien mbagħad blajnuna ta' walker, eċetera, nixxil joħroġ mill-wheelchair ukoll. Jiġi t-tieni wieħed fost 4 tfal. Il-mimmi tajnejna jagħti mħabba enormi. U l-istess qiegħed id-dar tal-Providenza, qiegħed ġo residential home. Kienet jibsa biex nitfaw hemmek, għax nitfaw il-kelma ġibek, jidħol ġodin il-home għax kien dejjem jgħix mal-papa u kienu l-ikbar żewġ tiħbieb possibbli.
ovvjament l-imħabba li kien jagħtih il-papa ma kien ħalli nieqes minn xejn f'daqqa waħda ridna naraw li dan ħajtu għalkemm nafu li ħadd inbidel ma kien jista' jkun jibqa' jgħix f'ambjent ta' familja. Għaliex kellu jidħol ġol home għax. Eżatt. Ġara. Kellu jidħol ġo home għax il-papa ġie nieqes l-istess, ħabta u sabta. Sejlu 8-9 snin, bejn 8 u 9. Jgħat ferħan immens, jgħat ġodar bil-kamra tiegħu għandu l-affarijiet kollha li jrid, ħafna teknoloġija, għandu computer, għandu tablet, għandu mobile, l-istess juża Messenger, WhatsApp, inċemplu xurxin video. Ġifieri dik provajna nagħmlu għamet li jibqa' jgħix id-dinja li kien imdorri fija, bażikament. U maħbub ħafna jidher, ġifieri intom bħala ħwa bqajtu maqudin, tiltaqgħu miegħu, ġieli toħorġuh ukoll? Iva, ġieli nħorġuh ukoll, anke ċertu okkażjonijiet speċjali kemm jista' jkun nieħduh magħna. Anke f'birthdays u hekk intuħ sorpriża morru hemmhekk, morru l-home fejn qiegħed bil-kejk u kollox. Jieħu pjaċir ħafna biha. Kemm jista' jkun il-ħajja maġla li kulħadd qed jgħixilhom il-ġurnata. Nippruvaw ndefsu ħafna mill-ġimgħa at least once a week nippruvaw mmorru naraw ħalkemm mhux dejjem tkun possibbli imma dejjem nippruvaw ninqasmu mmorru. Ikun qed jistennina. Meta ma mmorrux dejjem inċemplu, video calls u ngħidu at least qegħdin Iżommu kuntatt. Eżatt, u naraw xulxin xorta. Imma li veru xi ħaġa komuni bejnkom kollha hija imħabba enormi. Ġifieri Geraldine għadha għaddejja minn telfa kbira u xorta qed tagħmel dak kollu li tista' biex Rupert ħoss li għandu il xi ħadd. Inti l-istess, inti uħutek. Martina issemmix. Martina inkredibbli kemm tħobb il-Gejl u Gejl naf li tħobba lura u x'vera Gejl. Ġieli ħajjarta biex timmodella l-oħtok. Appena أختي ليه؟ ليه ما تديش تموديلا؟ أختي إيه أختي إيه أختي إيه ما تموديلاش. ما تعرفش. دقسك. إما però ara ħakemm taf timmodella anka ritratt taf tippoża lih brava. Maja, أنا كنت في birthday kolli ma 18. Proset, kollox sabiħ kellek kejk vera sabiħ. U taf tippoża u taf timmodella, taf timxi, taf kif għandha ta' u hawnhekk hawn il-mama Romina li tagħmel ħafna hemmhekk kontu żgħar ħafna. Kemm taħseb li kelkom hemmhekk? Jien hemmhekk kelli 7 żgur għax dak few days wara li twildet. Imma kulturi kemm tħobba. Meta twildet, x'tiftakar li ħassejt? Għax jiena nifmek għax jien oħti 7 snin iżgħar minni wkoll. U jien niftakar tarbija bħalek, x'ħassejt meta rajta f'idejk? Jiena ndu ngħid li hemm xi ħaġa. Għax kif niftakar dak iż-żmien St. Luke's, morna għax Gejl twildet kien is-Sibt, allura sa jista' qabdu ħaduni dak il-ħin. U kif tawini, ħaris li hekk. Issa nitħaq fis-sens, imma kif ħaris li hekk? Għattilhom, isa, sorry, biex ma ħadd l-espressjoni li ħanejt, għattilhom isa Ċiniża di. Ma ġandajni għam ġebdin. Il-feature taħħa. U mbagħad kif tħalt, Nżib il-kulħat jibget. Ma l-imħabba li ħassejt, ġifiri inti minna li tifla wahdek kont sewa, ġifiri inti mbagħad ġiti f'ħajtek. Kuma kont qed nistennija kont preparata, niftakar non-xor mal-mam il-ħwejjex kellna kollox lest. Ġifiri. Però nixtieq li għaw il-mama għax nixtieq instaqsija il-fatt li għandha lilek tissapportja kemm tfissera liha. Għax sabiħ li fil-familja intom kollha għalhekk għamiltu l-programm, daw huma stejjers bi ħafna. Għax naf intom kemm iġġorru pis, kemm hemm imħabba, ġifri kollha kemm intom, ġifri l-istejjer tagħkom ma tantx jgħiduhom, imma din hija storja oħra ta' tbatija, imma ħafna sabiħ ukoll. Naf kemm tinkwieta inti fuq Gejl? Ħafna. Tinkwieta fuqha, tinkwieta jekk tara mhux qiegħda għax Gejl Martina tinkwieta jekk tara mux edha tajba. Marja, janni bibtijaj rawni.
Għandek il-ħbieb jarawk, tixtejli x'isimhom. Bibtija isma mill-li li għaletni u Enja. Ma issa nsellmulhom ukoll u x'hekk. Iva. Nicole. Ija Nicole ma bessi ma jsaġġajna. Nħobba ħafna. Proset, issa jarawk u ħajdu pjaċir li tkun semmejthom ukoll, mhux hekk? U Jurgen. U Jurgen ukoll? Għaxin kella Sewwa. Kont qed tgħidli li inti taffettwak ħafna f'ħajtek, jiġifieri inti għandek ħajtek ovvjament, għandek ix-xogħol bħalma Geraldine u anka Marija. Studja wkoll ġifieri nlaħħaq naqra. Imma għandek kalendarju għat li separat għal-gejl. Ġifieri inti jekk il-mama ma tistax hemm inti dejjem. Eżatti. U dik hija veru ammirevoli. L-familja tagħkom hemm inti bastun ukoll. U ma nistax nagħmilha tgħidli terġa' semmi il-boyfriend. Blajnuna wkoll tal-arus tiegħi għax irid jaċċa isma' ngħidu dor, tuħux paċenzja, ejja nbiddillu x-schedule ġieli ma nafx kemm il-darba jgħidi. Ma mhux problema, għandi s-sapporti għaw ukoll għax kieku ma jkollix għat li s-sapportjani minna oħra ġifieri. Ekku. Ma ngħid anka ġiri noħollif, isma' ma tistax int mami ħanabatu noħollif. Jew Għabatu nara kif ħanem nirranġa, nimmanagġi. Ammirevoli ħafna. Geraldine, Rupert, itik ħafna ferħ, minkejja tinkwieta ħafna għalih. Però bir-ritratti, per eżempju, meta tmur taraħ, x'jagħmel? Le, jifra, nsibu jistennini. Nipparkja l-karozza, nsibu jistennini wara t-tieqa. Nteftiplu, mbagħad meta nkun ħanoħorġu nipparkja l-van u kemm jinżel. U jibdew ixejruli issa għamilt ħbieb ma' residenti wkoll, ma' ħafna minnhom li hemm miegħu fil-kamra, insel minnhom minn hawn għax żgur issa jarawh. U jkunu qed jistennewni kollha jiftħu l-bieb u waqt li nċempilhom kemm meta nċempillu. Kollha jibdew ġieli jkellmuni, ġieli fil-għaxija nagħmlu naqra ċettek flimkien joqogħdu jitkellmu. Ferħan, un bad qabel ma nitlaq ixejjirli dejjem inteħbew sa Marija. Kun imbira kif kien jgħidlu missieri dejjem. U nipprova nsarraħlu moħħu Marija u. Għax naf li moħħu jaħseb ħafna. Allura dawk il-ħsibijiet li jkollu nipprova naqrom u nipprova għax kultant li għalija u ovvju. Mhux dejjem kollox ikun ovvju. Allura ġurnata b'ġurnata dejjem qed nidra nitgħallem. Kulħadd jitgħallem, kulħadd għandu x'jitgħallem, kull ġurnata mhux inti biss. Però nammirak il-fatt li inti minkejja li qed iġġarrab dit-telfa kbira. Jiġifieri milux mietet il-mamax niftakar, milux miet il-papa, mitu f'xulxin. U xorta għandek dal-kuraġġ tiġi hawn f'kuxjenza, titkellem, issemmiħ u tagħmel dan kollu. Ġifieri apprezza wkoll li kien nifsek għal fatt li tagħmel dan kollu għax mhux faċli u mhux kulħadd jasal jagħmel hekk. Ġifieri intom hawnhekk li qegħdin kollha għalhekk ridkom fil-programm jiena ma qbadx għażilt hekk, kont naf x'in nagħmel, ġifieri għażilt vera nies li naf kemm issofru. Marija inti l-istess, ġifieri nixtieq issemmi semħutek għaliex meta rajt il-klip tad-Dar tal-Providenza naf iċ-ċert li vera jħobbu ħafna wkoll il-Jason, x'isimhom ħutek? Mela, il-kbir Michael, u mbagħad hemm Jason, hemm jiena u hemm hija żgħir Roberto. Imma veru tinħabbu, inti l-unika tfajla. L-unika tifla L-unika tifla, imma hemm możza kbira, ġifieri il-fatt li intom tingħaqdu u lilek x'jagħmilek meta jarak ta' tmur iż-żuru. Speċjalment it-tifla tiegħi. Jannaqgħu tan u tħobbu immens. Fil-fatt hekk rajniha fil-ritratti ġifieri, Le, l-imħabba li jagħti hija indeskrivibbli, ma stax tispjega. Jaffri wis imħabba. U ħan nistaqsid il-mistoqsija x'Martina tkellmet fuqha, Geraldine tkellmet fuqha, kemm tinkwieta għalih? Dejjem hu, hija xi ħaġa li l-istess ġini qes missiera lura responsabbiltà taqa' li dik dejjem kienet xi ħaġa ġo moħħi. Il-missieru kont ngħidlu pa inti min ċetern, se jiġri la tiġini qes inti. Se jiġri u kelli jiġri li ġini qes ħabta u sabta lura
Għamilna sena. Ġifiri, eżatt, biex daħal dar tal-Providenza, mwejtejn proċess. Għamilna sena, kienet sena diffiċli ma tispiegaħiex għax jitnajdlek kull-jum. Ġifiri, kelkom titqasmu bejnietkom u żommu? Ma stajniex nżommu. Jason huwa tifel, fiħ tifel, jina tifla u ċertu affarijiet jaf li jina ma nistax nkun prezenti, eżempju ħassil, eccetera, jaf li jina uħtu. Il-laħwa kollha naħdmu, ġifiri xi ħaġa li dajrit li nkunu miegħu għal-kemm għandu ċertu indipendenza xorta, moħna mhux mistrieħ li nħallu id-dar waħdu. Sakemm eżempju mortit minn sigħat xogħol tiegħi, ma nistgħux. Kien hemm żewġ djar oħra respite, konna n-alternate bejn waħda u oħra skont l-availabilities li kellhom huma, sakemm imbagħad għalat id-dar ta' Providenza. U għem tara l-istejjer veri, ġifiri kemm dar tal-Providenza tkun ta' spalla għaliex jien kemm il-darba mort hemm insellem il-residenti u l-Fader Martin milux kienu hawnhekk ukoll. U hemmhekk meta tisma' l-istejjer tagħkom tirrealizza illi meta jsiru dawn l-appelli biex inkunu b'solidarjetà flimkien ma jsirux għal xejn għax hemm maram dawn l-istejjer sbieħ tagħkom li veru ammirevoli. Martina, naf li Gail dejjem għandha xi attività ġejja, xem ġej f'din is-sena Isa, naraw. Ħankun qed infittixa, xem fil-pjan. Mela, kombinazzjoni tomorrow għandha promo tal-gvern. Prosit. Ħad tkun fl-iklam. Xaġa sabiħa. Naraw kallura wkoll. Xaġa sabiħa li nagħmel appell minn hawn li f'riklami ta' kemm tal-istat, kemm riklami oħra li jidħlu, għax mhux kulħadd anke b'familja meta jirreklamaw familja, familji li mhux ġewħa tfal normali, min għandhom bżonnijiet oħra, ġifieri naħseb forsi di tkun hope, forsi jibdew jaraw naqdaw jirrealizzaw tipo nidan. U inti voċifera ħafna u nammirak fuq għadin, inti titkellem ħafna fuq għadin li aħna rridu nwessaw l-istampa. Mux dejjem nġibu ta' xkif l-istess tipe. U xin il-perfect? Inti k'eżempju, għaxek. Tifhem ġifiri xinu normali. Normali, normali. Ġifiri li kunem l-istampa kollha reali tal-familji tagħna llum. U hemm nammirak ħafna. U Gail proset għax niftakar l-ewwel darba li ġejt għandkom id-dar. Għatlek issa timmodella li ftit, jina ħsibt li se tirrabja miegħi u tmur ġorokna u ma tkellimniex imma li qabdet u bdiet timmodella fil-flofs il-kuritur u ma tatni ebda problemi. Vera ma tistħix u proset għax hekk tkun ma tistħix. Brava ħafna. Jiena vera nirringrazzjakom ħarab il-ħin. Ġifieri għattilkom programm jaħrab. Li l-lum tajtu messaġġ sabiħ ħafna kemm sabiħ li fil-familja ikun hemm nies bħalkom, kemm nammirakom, għax mhux kulħadd bħalkom li intom iġġorru l-pis, is-sofru u ħajjitkom dejjem hemm ħudkom fl-istampa ta' ħajjitkom tkun xi tkun tagħmlu dawk is-sagrifiċċji kollha. Ġifieri intom jekk ikun hemm vaganza ma taqbdux tgħidu ħammur, daqshekk le, tikkonsidraw x'effett ħajkolkom fuq ħudkom u din hija sabiħa ħafna u ammirevoli ħafna. Martina u Gail, grazzi li ġejtu, Geraldine minkejja t-telfa tal-papa, l-omor u jiddispjaċini ħafna. Sellili għal Rupert, mu inti sellili għal Jason. Issa naħseb jaraħ il-program. Mela bla dubju. Tajjeb ħafna, mela qed jara l-program. Nsellim l ukoll Jason u Rupert, qed nieħu pjaċir ħafna. Jien nirringrazzja lill-crew kollu li għandi hawnhekk fil-studio, grazzi lid-direttur Lizio Farrugia u lill-crew kollu fil-kamra tal-kontroll. Dan huwa Kuxjenza llum stejjer reali ma tantx nisimgħu bihom ta' aħwa li jkunu qed iwieżnu aħwa oħra li jkollhom ċertu sfidi u kemm sabiħa l-ħajja meta jkun hawn persuni bħal Martina, Geraldine u Marija. Jiena nħeġġixkom biex issegwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram u nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u nirringrazzjakom.